كلش بالموضوع مالي كونسر ما تحدوها يجي فيري الفات هو الفات اللي دا سارة سفور ناتشنالي من هبا الفات اللي هلومتو بيش تازلو اللي تازلو المريل بلا انكدوت من الدجيدة للمريل لاندو يكون لسفور ناتشنالي البدو كان President Honorario الدكتور كارميلو دي لوكا و كان السجر الشاب بيش اللوغو تا السوشيتا يكون السويفت الروندوم للوم ابيت مالتا للوم ابيت مالتا داكنار ما كينش اتينا عليش ما نعملوش المريل متى هو سيمبلو تالفاميليا ماسفور يعيشاو مالتا اسفور اللي يسبح الكمبانيا بلانا تيو داك الزمان كان ابيت فوق الكوبلا تالمليها كانت كين كوموني مش بحلوم او جا اċċettat Bruno Massa fil-intervista li għamennilu waqt infatti kienu symposium fuq l-insi fu Malta organizzat mill-BirdLife tkellem dwar eżempji ċari ta' provi li ċerti popolazzjoni tit jonsu u ta' l-eżempju tal-lajkla ta' t-tikki dak li bil-Inglis nafu pal-lezzes potet igri li għamlulu satellita biex jaraw minn fej jaddi u infatti sena nafu li verament jaddi minn fuq Malta, ma sfortament sena nafu minħabba raġuni oħra il-fat li nqatel. Imma kemm taħseb issa mod oġġettiv, kemm taħseb hija serja il-kaċċa illegali fil-każ jew dak li għandu jħossu mal-popolazzjoni tal-għasafa? Jiena naħseb li kaċċa illegali dejjem għax inti titqis kont l-ispeċi sever. Skużani għalli sever imma għax l-istess inni nafek għal ħafna snin. Jekk qed titkellem pereżempju fuq l-ajkla tat-tikki dik li nqatlet, minn hawn ftit jgħaddu ħafna waħdiet. Daqshekk ma jfissirx illi inti jekk taqbad dawk qed taqbadhom illegalment il għaliex hija mħarsa bil-liġi m'intix qed tagħmel ħsara. Jekk inti titkellem pereżempju fuq l-ajkla l-bajda, ix-xorta u d-digel, illi ġieli jidhru 30, jekk daw 30 ħajjaslu Malta matul is-sena u f'pajjiżhom din hija rara ħafna. Ovvjament inti qed tagħmel ħsara. Dan hemm differenza għax hemm popolazzjonijiet ta' safar kbar. Illi laqas jiġġustifika il-blood dodge jew il-qerda blood dodge, il-fatti l-kaċċa fejn issir legalment hija kkontrollata. Ma taħsibx li llum hawn nies li huma kaċċtu li jifhmu dan l-argument. Iva, le, jiena mhux qed insemmi, jien qed ngħid hekk li hawn ħafna kaċċaturi li llum jobdu l-liġi u jirrispettaw il-liġi, imma għad fadallek numru ieħor u mhuwiex numru żgħir. Illi ma jirrispettawx il-liġi u dawn jagħmlu ħafna ħsara għax inti jekk ikollok pereżempju bniedem wieħed ġol busket joqtollok 10 kuċċardiet eżempju, kif ikollok 100 ġol busket u joqoldu 10 kuċċardiet, dak li wieħed għamel ħsara daqs kemm għamlu dawk il-100. Ġifieri wieġ innu. Hija realtà magħrufa li ħafna min-nies fil-bidu li kienu fl-MOS kienu nies li kellhom il-passjoni tal-kaċċa u passjoni tal-kaċċa u insib. Umbat saru self-converted istatejt. Per eżempju, jena ġej mill-familja naħa ta' tnejn, tom u ta' msiri, kaċċaturi u nassaba. U l-istess ġew. U konna, meta konna żgħar, konna niġru l-innulaw, jew bxi zbandola wada, jew inkella bxi biċċa xkupetta. Imma mbagħad tara the light of the day ġej fuqek il-konverzjoni. Temmen taqbel li forsi ir-raġuni għalfej ħarist mod differenti li dawn l-affarijiet kienet forsi l-influenza li kellek forsi daqsxejn ta' tberrik mal-barranin u qari u riċerki fuq l-istorja tara kif Gian Francesco Abela fl-ewwel storja ta' Malta isemmi mbagħad wara de Soldanis isemmi. Ġifieri inti sa ċertu punt kważi ġralek pal San Pawli ġifieri. U iva, meta waqaf fuq żiemel. Nispera li ma kienx tiżbita kbira. Infatti il-fatt li mort Scotland, infatti tkellimna wkoll infatti ma Bob Elliott li huwa responsabbli mill-li huwa preżentament responsabbli head of investigations.
dak li investigaw għax l-RSPB, Royal Society for Protection of Birds, ġol-Ingilterra, l-Skozja u Wales, tantija organizzata li għandhom ukoll department li investigaw l-abbużi. U Bob Elliott kien Malta u ħadna l-opportunità li nintervistawh. U staqsejni fuq kif ħares lej il-protezzjoni tal-għasafar matul l-iżminijiet kif fil-kuntest ta' Malta. U tkellimna wkoll ma' Andre Rein, li wkoll manager tal-konservazzjoni ma' BirdLife Malta. Qiegħda nawdaq xejn lej dan il-filmat, dan hux qalu u nkomplu nitkellmu dwar dan is-suġġett tal-konservazzjoni. I think Malta's come a long way. I know when I first came to Malta a few years ago to help with, say, raptor camp and migrating. Malta mxiet ferm il-qoddim. Meta ġejt l-ewwel darba Malta xi snin ilu biex ngħin fir-raptor camp u l-passa tal-għasafar tal-priża donhom qed jinqatlu inqas għasafar minn qabel. Iżda xorta hemm problema fuq skala kbira f'Malta dwar l-insib tal-għasafar tal-għana għalkemm issa li huma protetti hemm mod kif jitwaqqaf. L-ewwel nett il-kwistjoni li l-Federazzjoni tal-Kaċċaturi jgħidu li Malta mhijiex importanti għal passa tal-għasafar, kieku dak kien il-każ mela għaliex hemm daqshekk kaċċaturi fil-kampanja. Kieku m'hawnx għasafar kieku żgur li ma jkunx hawn daqstant kaċċaturi. L-att ta' membri kaċċaturi nnifsu jindika li dan mhux veru. It-tieni nett Malta hi waħda mir-rotot ewlenin bejn l-Ewropa u l-Afrika, għalhekk għandna dawn il-postijiet Ewropej fejn ibejtu illi minnhom imorru lejn postijiet Afrikani biex iqattgħu ix-xtiewi u bil-kontra fir-rebbija. Fir-rebbija pereżempju Pju meta għandek għasafar li titiru dritt lura lejn l-artijiet fejn ibejtu, literalment ftit ġimgħat qabel ma jbejtu, b'ebda mod ma tagħmel sens l-għamil punt ta' konservazzjoni u lanqas ta' kaċċa. Meta tagħmel sens li toqtol dawn l-għasafar eżatt qabel ma jkunu se jbejtu, għaliex ovvjament jekk toqtolhom mhux se jbejtu. Allura mill-lati internazzjonali Malta studji importanti meta tiġi biex tieħuksib il-kaċċa fir-rebbija għax qed ikollna impatt fuq il-popolazzjonijiet Ewropej li jbejtu. Iktar minn hekk meta l-kaċċaturi jgħidulek pereżempju li kull ma huma għasfur jew tnejn, ejja ngħidu l-każ tal-Pallid Harrier, il-badan l-abjad, kull ma hawn minnu huwa bejn 55 par fl-Ewropa kollha. Fil-ftit ġimgħat li kont bdejt ma' BirdLife kellna badan abjad adult raġel li sparawlu f'Derimara. Dan ifisser adult raġel inqas mill-popolazzjoni sħiħa li tbejjed li hija ta' 5 pari biss. Issa faċilment tista' tara x'tip ta' impatt internazzjonali xi ħaġa bħal din ikollha f'Malta. Il-konservazzjoni tal-għasafar hi kwistjoni internazzjonali, mhux xi ħaġa ristretta għal Malta. L-għasafar li qed jipassu fuq Malta, per eżempju, mhumiex joqogħdu biss f'Malta, qed jipassu wkoll bejn postijiet Ewropej fejn ibejtu u postijiet Afrikani wkoll li fihom iqattgħu ix-xtiewi. Kellna safar li kienu qed imorru l fuq sal-Iżvezja u l-Finlandja u se naħat isfel tal-Afrika t'isfel, għalhekk għandek iż-żona sħiħa tal-Ewropa u l-Afrika. I kwistjoni totalment internazzjonali. Jekk tħares lejn ir-Raptor Camp tagħna, f'Settembru li għadda kellna 52 partecipanti internazzjonali li ġew hawnhekk. Dan għax qegħdin jaraw li l-għasafar tagħhom qegħdin jinqatlu f'Malta. Għalhekk oħossu l-bżonn li jiġu hawn u jgħinu bis-sitwazzjoni li għandna f'Malta. L-arpa, pereżempju, minn dak li ġbarna, juri li dawn jiġu mill-Finlandja u l-Iżvezja. Allura dak li jiġri hawn qed jaffettaw lill-popolazzjonijiet Finlandiżi u Svediżi ta' arpi jew garni. Il-garni tagħna qed imur lejn il-Greċja. Għalhekk mill-ġdid mhijiex sitwazzjoni ta' Malta, imma tal-Ewropa kollha, tal-Afrika u tal-bqija tad-dinja. Għalhekk qegħdin fi sħab ma' bosta qdiet tal-BirdLife International illi jarfu l-fatt li alla safar m'hemmx frontieri u ma jpassu bejn il-pajjiżi u għalhekk din irridu nittrattawha bħala problema internazzjonali u mhux waħda nazzjonali. Joe, smajna żewġ kummenti minn żewġ Ingliżi. Ingliż li infatti li jaħdem għal BirdLife u Bob Elliott li huwa Skoċċiż li fuq il kif iħares lejn Malta u kif inbidu l-affarijiet, semma ċerti affarijiet li għandhom x'jaqsmu wkoll ma' l-illegalità, dak li għadhom jeżisti, ma' qal ukoll li mxejna l-qudiem. Li sar kambjament.
Unaħseb wieħed irid ikkonoxxi li ċertament sar kambjament pożittiv. X'fadal isir? Fadal ħafna x'isir ċertament. Imma hemm